Illum ħanroddu ħajl l-Alla wkoll l-Istitut tas Sodales illum mwaqqafahom fid-djoċesi għal ħafna snin u Dun Pawl Cardona kien responsabbli għal dan l-istitut bħala suċċessur ta' Monsignor Ġakwinta. Illum żewġ saċerdoti minn djoċesi tagħna mhux biss jagħmlu parti minn dan l-istitut imma huma wkoll fil-korp tat-tmexxija tiegħu. F'Awwissu saret l-Assemblea Ġenerali li ssir kull 5 snin u f'din l-Assemblea issir il-votazzjoni għal Primo Fratello Ġenerali u anke għal kunsill tiegħu. U bħala riżultat Dun Tarcisio Camilleri ġie magħżul bħala Primo Fratello Ġenerali u Dun Pawl Cardona bħala membru tal-Kunsill. Nroddu ħajl l-Alla għal din il-fiduċja li ntwerew u nitolbu għalihom. Iddeċidejt mulej li ħajti rrid natik, jien nofrilek li l-nifsi kifin. Ħudni fidejk u għamel bija dak li trid, kun int mulej is-sit ta' ħajti. Hawn jien mulej jirrestani kol ma trid, hawn jien mulej b'imħabba kbira lik. Hawn jien mulej u ikkmandani dak li trid, hawn jien mulej iddeċidejt mulej li ħajti rrid natik. Jien nofrilek li l-nifsi kifin. Ħudni fidejk u għamel bija dak li trid, kun int mulej is-sit ta' ħajti. Hawn jien mulej jirrestani kull ma trid, hawn jien mulej b'imħabba kbira lik. Hawn jien mulej u ikkmandani dak li trid, hawn jien mulej iddeċidejt. tal-Missieru tal-Ibene tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla, u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miġburin hawnhekk da s-santuarju għażiż li fih din iċċelebraw diġà s-solennità tal-qaddisin kollha. Qegħdin iċċelebraw dak li hija l-Knisja mexxina lejh, lejn id-qudusija, lejn is-satna tas-sema. Hija Knisja li ħanru fiha miġburin il-koll, għaliex hija Knisja ta' qaddisin, imma wkoll anke Knisja ta' midinbin. Nqisu lil nfusna wkoll anke midinbin li għandna bżonn kontinwament il-mafra ta' Alla. Jien nitħejju għal-laqgħa tagħna ma' Ġesu li narfu lil nfusna midinbin
imma wkoll b'attandima b'umiltà nesqu lil Ġesu għall-maħfra. U di sa wkoll intenzjoni biex bħal ringrazzjament lill-Alla skont il-familja Grima. Nistqar l-Alla li jista' kollox, lilkom ħuti, jien għaddibt ħafna, bis-sib, bil-kliem, bil-emil, billa ħallejt mirijieti, tija tiegħi, l-ikbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, il-Anġli bil-Qaddisin kollha, lilkom ħuti titolbu għalija mulej Alla tagħna. Eħenna għalina li jista' kollox jaħfirna b'nibietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Kristu ħnina, mulej ħnina. Glorja lill-Alla fil-għolji ta' smawiet u paċi fl-ħaġ rid nedmin ta' rida tajb. Nfaħru, nberku, nadoraw, nroddu lek ħaj għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla mistier li tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-Alla mistier. Inti tneħħi l-nabiet tad-dinja n-narina, inti tneħħi l-nabiet tad-dinja il-qattal tagħna, inti qiegħed fuq il-lemin tan-nissier tan-narina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek lori Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tan-nissier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, bla inna tiegħek qegħdin nagħmlu festa solenni biex nagħtu ġieħ l-qaddis tiegħek kollha f'daqqa għall-merti tagħhom. Il-qattat li tant qaddisin joffrulek għalina u xered fuqna l-kotra ta' ħniena mixtieqa tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla. U miegħek jgħix Santa flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Jiena Ġwanni, rajt anġlu ieħor tielan bis-siġil ta' Alla l-ħaj min-naħa tal-Lvant u bleħen għoli għajjat lill-erba' anġli li lilhom kienet ingħatat is-seta li jagħmlu l-ħsara lill-art u lill-baħar u qalilhom tagħmluhomx ħsara lill-art u lill-baħar anqas lis-siġar qabel ma nkunu stampajna s-siġil fuq il-ġbin tal-qaddejja ta' Alla tagħna. Imbagħad smajt x'kien lat tal-issiġillati, 144,000 is-siġillati minn kull tribù ta' Wlied Iżrael. Wara dan ħarist u wara kien hemm kotra kbira li ħadd ma jista' jgħodda minn kull ġens u tribù, minn kull poplu u wilsien, waqfin quddiem it-tron u quddiem il-ħaruf, lebsin il-bisi twal bojot u bil-frijej tal-palm fidejhom. U għollew leħinhom u bdew jgħidu s-salvazzjoni nafuha lill-Alla tagħna li qiegħed fuq it-tron u lill-ħaruf. L-anġli kollha kienu qegħdin madwar it-tron u madwar ix-xjuħ u l-erba' ħlejjaq ħajjin. U waqgħu wiċċhom fl-art quddiem it-tron jagħtu qima lill-Alla u jgħidu Amen. It-tifħir u l-glorja, l-erf, ir-rat ta' ħajru u l-ġieħ, il-qawwa u s-saħħa lill-Alla tagħna għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbagħad wieħed mix-xjuħ qabad staqsini dawn li għandhom l-ilbisi twal bojot fuqhom min huma u minn fejn ġejjin. Intab Sinjur qedlu jien, imbagħad qalli dawn huma dawk li ġejjin mit-taħbit il-kbir u l-ilbisi tagħhom ħassluhom u bajduhom fid-demm tal-ħaruf. Il-kelma tal-mulej. Sarma sponsorjali dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek mulej. Tal-mulej hija l-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija, għax hu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda ngħidu. Min jista' jitla' fuq il-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdejh indaf u qalbu safja? Min ma jagħtix ruħu għal fruwa? Ngħidu.
Dan ikollu barka minant il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu lil wiċċek Alla ta' Ġakob. Ngħidu? Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwanna Apostlu. Eżies, araw bliema għoża ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu ulied Alla u hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma rfitx lilu. Eżies, issa aħna ulied Alla, imma x'se nkunu l-qudiem mhuwiex irrivelat lilna. Madankollu nafu li meta jidheru aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Kull min għandu din it-tama fih jissaffa bħalma safi huwa Kristu. Il-kelma tal-mulej. Inqumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu imħabtin u mtaqlin u jiena inserraħkom, jgħid il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju Mqaddes skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu kif ra il-folol tela fuq il-muntanja għad bil-qiegħda u resqu lejh id-dixxipli tiegħu. Fetaħ fommu u qabad jgħidilhom u jgħid: ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smowiet. Ħenjin l-imnikta għax huma jkunu mfarġa. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom bwirthom l-art. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u l-għaġġ tal-ġustizzja għax huma jkunu mxebbajn. Ħenjin dawk li jħennu għax huma jsibu ħniena. Ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw lil Alla. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu ulied Alla. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna ta' smowiet. Ħenjin intom meta jgħajrukom u jippersegwitawkom u jaqilgħu kull xorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom minħabba fija. Ifirħu tennew għax ħlaskom kbir fis-smowiet. Il-kelma tal-mulej. U tidi l-ġurnata tal-lum ta' Novembru u l-lum qegħdin propju lejliet din is-solenità tfakkarna fil-qaddisin kollha. U l-Knisja tagħmilha għax matul is-sena hemm il-kalendarju tal-Knisja nagħmlu diversi fest il-qaddisin, però mbagħad tagħti ġieħ il-qaddisin kollha.
mhux dawk biss li huma kanonizzati mill-Knisja, imma dawk kollha li waslu għaqdusija, waslu fis-satna tas-sema u mhumiex magħrufin, allura huma qaddisin ukoll. Ma mhux biss, imma hija wkoll anke ġurnata li fija anke tatina l-iskop ta' din is-solennità. Turina il-fejn aħna mexxi. X'inhu l-iskop tagħna fil-ħajja. U allura il-festa ta' qaddisin kollha hija propju wirja ta' dak li l-bniedem għandu iżomm quddiem għajnejh u t-triq li jrid jimxi minnha. Qdusija. X'inkunu nagħmlu speċjali? Ma nkunu nagħmlu xejn speċjali għaliex inkunu sempliċement li aħna rridu ngħixu il-magħmudija li rċevejna. Li aħna fil-magħmudija ġejna ikkonsagrati lill-Alla, ġejna mogħtija lill-Alla. U allura il-ħajja nisranija hija proprju ħajja ta' qdusija, hekk għandha tkun. Imma ħafna drabi għandna ħafna aljenazzjonijiet fil-ħajja tagħna li ma jħalluniex inkomplu dritt fil-mixi tagħna lejn il-qdusija. L-ewwel qari semmilna il-lad kbir li ħadd ma jista' jgħoddu ta' qaddisin, ta' irwieħ li qegħdin igawdu lill-Alla. U dawn huma proprju qaddisin tagħna. Il-qaddisin nafuhom għandna ħafna kien minn pajjiżna, għandna ħafna mill-familji tagħna, għandna ħafna ħbieb tagħna, dawk kollha li jgħixu b'dinjità fil-ħajja nisranija tagħhom, dawk kollha li verament żammaw il-Kristu bħala idea tagħhom, dawk huma qaddisin. U aħna kull qegħdin nagħmluhom anke festa għalihom. Il-fundatur tal-Moviment Pro Sanctitate, Monsignor Guglielmo Giacquinta mill-Italja, mill-bidu tas-saċerdozju tiegħu kellu f'moħħu li jaraf jagħmel magħrufa s-sejħa qdusija. U allura ħoloq grupp b'moviment biex jarfu jagħmlu magħrufa din is-sejħa qdusija. Ma mhux biss, imma kif ftit snin wara li waqqaf dal-grupp huwa wkoll rid jagħmel anke din il-ġurnata biex tkun isa sejħa għal kulħadd ta' qdusija biex nuru il-valur tal-ħajja qaddisa. U allura għal għada mal-ġurnata tal-1 ta' Novembru tal-qaddisin kollha. U allura għalih kienet propju il-ġurnata li fija kien jagħmel manifestazzjoni kbira tal-ħajja qaddisa ta' xi ġifieri qdusija. Kien jipprepara għalija l-fidili tiegħu konferenzi, irtiri, momenti ta' talb u l-bqija. Imbagħad anke din l-idea ġiet ukoll ikkonfermata ta' qdusija universali bil-Konċilju Vatikan it-tieni, meta fid-dokument dwar il-Knisja fil-Lumen Gentium fil-kapitlu 5 jgħidilna propju hekk. U għalhekk ċar għal kulħadd li l-fidili ta' kull stat u ta' kull grad ta' ħajja huma msejħin għal milja tal-ħajja nisranija u għal perfezzjoni tal-karità. Din id-qdusija wkoll din is-soċjetà fuq l-art tagħti ħajja aktar umana. Mela l-ħajja ta' qdusija mhux biss li l-bniedem tagħmlu ħajja bniedem spiritwali, imma anke wkoll tagħmilna aktar soċjetà umana għax il-ħajja spiritwali tenna li verament nkunu persuni aktar umani. Però kemm dak li jsemma Monsignor Giacquinta l-fundatur u kemm ukoll anke dak li semma l-Konċilju ma kienx xi ħaġa li skopruha dak il-nar. Imma anke sa mill-Antik Testament naraw li Alla jkellem il-poplu tiegħu kif insibu fil-Levitiku fejn jgħidlu kunu qaddisin għax jiena qaddis. Kunu qaddisin għax jiena qaddis. U mbagħad Monsignor Giacquinta wkoll dan il-fundatur tagħna jgħidilna li jekk aħna nagħmlu sforz li nkunu kollha qaddisin, nkunu il-koll aħwa. U dan huwa l-iskop li kien qed jagħmel anke dan il-fundatur Monsignor Giacquinta li joħloq dinja ta' fraternità, dinja li verament anke tkun tħoss għal xulxin, dinja li verament anke tħobb lil xulxin. U allura x'inhi l-qdusija? X'inhi l-qdusija? Il-qdusija hija sempliċement li aħna nkunu ħbieb ma' Alla, nżommu relazzjoni ta' Alla ma' Alla u kif jgħidilna Ġesu stess fil-Vanġelu. Dawk li maħbeb tiegħu jħobbuh min iħobbni ħares kenti.
U jiena u mistieri niġu għandu u nagħmlu l-amara ta' għandu, l-amara tagħna għandu. Allura xi fisser dan? Li Alla jgħix fik, jagħmel l-amara tiegħu fik, għandek l-qdusija ġewwa fik. Il-Kristu kemm id-darba semmewlu anke x-xitan għallu naf min inti l-qaddis ta' Alla. U jekk Ġesu qed jgħix ġewwa fina għandna li l-Kristu l-qaddis ġewwa fina għandna qdusija ġewwa fina. U dak huwa l-iskop li aħna kollha din il-ħbiberija intima ma' Alla. U għalhekk Musiju ġakwinta wkoll jidilna il-qdusija hija għal kulħadd, għal kull imkien u b'kull mezz. Għal kulħadd, kull imkien u b'kull mezz. Nimnotaw li kienu ħafna persuni li ħallew marka f'ħajjithom wara ħajjithom. Kienu ħalla marka kera, imma n-nies li jgħixu l-imħabba ta' Alla, n-nies li jgħixu verament qdusija, ħallaw marka ta' qdusija, ħallaw marka fil-qalb tal-bniedem. U l-bniedem li jgħix qdusija madwaru joħloq ambjent ta' fraternità, ambjent ta' mħabba. U dak huwa l-iskop ta' qdusija tagħna. Niftakar li snin ilu persuna qalt li għal persuna oħra għax li xkien nara dak ir-raġel għaddej mit-triq jagħmel li prietka. Jagħmel li prietka. Kemm bniedem li verament jgħix kif għandu jgħix ta' nisrani, kemm bniedem ta' mħabba, kemm bniedem ta' karità, kemm bniedem li verament anke ukoll il-persuna tiegħu tispirak għal ferħ għax l-aħħar mill-aħħar id-qdusija mhix keddum imma hija ta' ferħ. Anke l-Papa f'preżenti urina dan anke fil-kitba tiegħu fil-ferħ tal-Vanġelu, għax il-Vanġelu verament anke jagħtina l-ispirtu anke ta' ferħ. U għalhekk jekk aħna verament qegħdin naw illum biex nfakru il-qaddisin kollha u nagħtuhom ġieħ, jridu nagħmlu anke mistoqsija li tagħna għalina nfusna. Ma nfittxux li biex niexu qdisija naħarbu ġi deżert. Ma nfittxux li mmorru ġi xi kunvent magħluqin biex niexu qdisija. Imma fejn aħna, qdisija ta' kuljum, tal-li ngħix il-ħajja tiegħi ta' kuljum. U dan ifisser li dik l-espressjoni fejn jgħidu fiorixxi dove sei pjantato, ġifieri tagħti l-frott fejn inti mħawwel, jekk inti fil-familja, jekk inti miżżewweġ, jekk inti saċerdot, int min int. U importanti li aħna nagħtu frott ta' qdusija kull fejn għandna. Għalhekk jgħidu l-Mulej Ġesu anke f'din il-ġurnata b'mod partikolari biex ma nitilfu qatt l-idejal tagħna ta' qdusija, biex aħna wkoll nkunu persuni li verament anke ngħixu qdusija u noħolqu madwarna ambjent ta' qdusija. Sant Ustini li kiteb il-konverżjoni tiegħu fl-istqarrijiet li jagħmel jgħid sentenza importanti. Jekk dan u ieħor jien għaliex le. Jekk dak sar qaddis u dak sar qaddis u dik saret qaddisa jien għaliex le. U nagħmlu din mistoqsija biżżejjed għalina llum. Billi nifhem nagħmlu flimkien l-istqarrija tal-fidi. Jiena nemmen f'Alla wieħed, missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu jidher u dak ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla. Imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u biss għal kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħaġisem bis-setta tal-Ispiritu Santu b'Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina u bat ta' Ponzi Pilat, mietu difnuh, f'tielet jum għam minn bejn li wiet skont il-kodba mqassa. Tela semaw jiet fuq il-lemin tal-missier, u għandu jerġi jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Bis-satna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, jum weġġa flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fuq mill-profeti, Knisja waħda, qaddisa, kattolika apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maftad nabiet, nistenna qama mill-imwiet l-ħajja ta' żmien li ġejjin. Bħala poplu f'mixja flimkien lejn il-qdusija, jewres u talbit tagħna lill-missier tagħna tas-sema, konvinti li jakkumpanjana fil-mixja tagħna u jisma' it-talb tagħna. Missier Qaddis qaddes il-Knisja tiegħek biex tkun sinjal ta' qdusitek għall bnedmin kollha. Nitolbu.
Missier tagħna kun mal-isqof tagħna u s-saċerdoti kollha biex jgħixu qdusija li inti titlob minnhom ħalli waslu lil ħafna għal qdusija nitolbu. Missier l-aktar ħanin uri ħnina tiegħek lil dawk ġew imqarqin u tbedu mill-imħabba tiegħek nitolbu. Missier twajjeb ħares lejn dawk li konsagrawlek ħajjithom u żommhom taħt il-ħarsin tiegħek biex jirbħu kull tfixkil li jiltaqgħu miegħu nitolbu. Missier ta' mħabba kbira kompli sejja ħafna żgħażagħ biex imdawlin mill-kelma tiegħek jaħdmu fil-Knisja bħala ministri tiegħek nitolbu. Missier premju ta' min jittama fik. Għati premju mistħoq lil ħutna saċerdoti li kienu membri tal-Istitut tas-Sodales u ħutna l-mejtin kollha li marru qabilna bis-sinjal tal-fidi nitolbu. Il-qamu li dawn it-talbit tagħna u tħallina qatt nitbiedu mit-triq li twassalna għal għandek inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Dal-ħobs l-imbit xoltana l-bnedmin edin natuk omulaj dilotja fira nofru lekahna Dom fidejk omulej Dil-qalb dal-moħ dal-ġisem dir-ruħ nixtieq natik omulej dal-ġisem li tajtni nofri lek jien irrid ħudni fidejk omulej Itolbu ħuti biex is-sagrafiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Aħna nemmnu mulej, il-qadisin tiegħek diġà qegħdin isaltnu miegħek għal dejjem fis-sema. Ilqad l-offerta li qegħdin nagħmlulek għal ġieħ tagħhom u għamel li aħna nħossu l-għajnuna tat-talb li huma jresqu quddiemek għas-salvazzjoni tagħna. بكريستو سيدنا Amen. الملي معكم نرفع قلوبنا لفوق للزخاي للملي اللي تانا Ek sewa u xira. سوا وشيرق تسيو ملي مستر قديس الله تديم تستكلش طيب وتجيت السالفاسيوني تانا لديم وكل يمكن ردوا لك خير انت لم يتاتينا لنور الفرتانا البيت قديسة تيك جيروساليم تسمى ليومنا فين خافنا من قوتنا
diġà jinsabu madwarek biex ifaħruk għal dejjem. Għalkemm għadna l-bot, aħna wkoll qegħdin naħaffu lejja bil-fidi, ferħanin bil-glorja tal-membri kbar tal-Knisja li jintajtomna b'eżempju għalina u bajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għalhekk flimkien magħhom u maqtajja tal-anġli, aħna nfaħru l-kobor tiegħek u f'birfer kollu intennulek. Għaddis, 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 u li jalla smawitu l-art mija bil-glorja tijek, Hosanna gloria tasmowit, mbirek nġej fisem il-mulej, Hosanna gloria tasmowit. Għaddis ta' sewint mulej, int lajn ta' kuddusija, għaddis għalek nitolbuk dall-offerti bil-barka tal-Spiritu tijek, biex jisiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien si jingħata biex mirraj ħibati għal-ħobs rat il-ħajr qasam għal id-dixxikli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek u koll wara likla għal-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxikli tiegħu qal ħugdu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm jixxeret għalikom u għal-midmin kollha għal-maħfra ta' dmibiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi u l-mewt tiegħek. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mhux kontan nitolbu l-Ispiritu Sant jaqadna f'ġisem wieħed li jilna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristus. Takar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Takar ukoll futina li naqdu bit-tama tal-qawmin, takar fil-mejtin kollha, daħħal qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll l-wirt tal-ħajja dejjem, flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil magħhom il-faħruk insebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollu li imkien ma' l-Ispiritu Sant kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien induru lejn missierna tas-sema, nitolbuh tiġi s-saltna tiegħu fostna, tiġi f'qalbna, is-saltna tal-imħabba tiegħu biex timxu kontinwament fid-qudusija b'imħabba sinċira. Ngħidu flimkien. Missierna jinti ismaw jitqaddis ismek tiġi saltna ikun tiġi bis-sema inda fl-ard خذنا ذاك اليوم وفينا أحكمنا بنا الملاك ممنوعة هدانا نشتري أهلسنا نطلبوك ملي من كل دنيا أعطينا في التيبة وهنتية كل باشي في زميننا باش يكون هير صديم مدنوب ومحاصة من كل انكويت أهم نستناو ونتماو لينا من جدا السلبة تانا جيسو كريستو Mulej Ġesu Kristu li jiet l-aposti tijek nħallilkom islim natikom islim tijek da tħarixtin dibitna iżda ħares fiġi ta' Knisja tijek għat jaslim u laqda
li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla, neħi kudita. Ħaruf talla, neħi kudita. Ħaruf talla, neħi kudita. Atina paċi. Danu ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Kien jindaw t-lom nistidna għall-likla tal-ħaruf. Dejma jistgħu Għal-masira tixxenna għall-ilma għal-xija tal-ilma mil-blat ek tixxenna ruħi ġofija għalik tixxenna għallan ruħja ċana għalik Falla bis nistri ta' ruħi u salvani n-nitma bisħi u bis-silblata u l-kentijie xemma jċalaqni l-kentijie fi ruħi għadċana għaligo Aziza tartijak Alla nanni ferħana lil-Alla il-ħaj dan jien nixtieq li dan jiena nfittex li f'darek nammar sakemm indum ħaj ruħja ċana għaliko Alla ċan għalik tieni nixrob min imħabtek jiena imxen
Monsignor Jacquin tal-fondatur tal-Moviment Pro Sanctitate, kellu kol anke madwaru ħolu istitut ta' saċerdoti marbutin mal-idea taċ-ċenaklu biex huma mhux biss jaħdmu qdusija tagħhom infushom, imma wkoll anke jgħinu s-saċerdoti sħabu ma' qdusija. Għaliex meta saċerdot jgħix qdusija jinfluwenza wkoll il-komunità ta' madwaru lejn il-qdusija. Għamlu flimkien għalek di talba miktuba Monsignor Jacquin ta' stess. Missier ninsabu mistikament fil-qalba ta' ċenaklu, rib ibnek il-saċerdot il-kbir u etern biex nollu lejk it-talba tagħna ta' ringrazzjament u ta' supplika li aħna nofru għalina nfusna u għal-ħutna fis-sagrament tal-ordni sagra. Intritna ministri konsagrati għall-imħabba tiegħek u aħna rridu nibqgħu fidili għall-missjoni inti bdajt fidejna. Sawwarna fl-għaqda trinitarja għall-mimlijin bil-qawwa u d-dawl inqasmu l-misteri kollha taċ-ċenaklu ma fuq kollox tal-ħobs l-inbit ikkonsagrati. Għamil li bejnietna jkun hemm l-imħabba l-għaqda fraterna fil-fedeltà li dawk li inti ridthom ikunu blata fil-kolonna tal-Knisja tiegħek. Għatina lejna u l-paċi li ġabilna Ġesu. U fis-sija ta' dwejja u ta' solitudni għallimna għal-Mallim il-Ġwanni nserħu rasna fuq il-qalb tal-Imgħallem. Ħabbar madwarna erwieħ li jisimgħu il-kelma tiegħek u għamel minna l-kol saċerdoti u fidili familja waħda ta' mħabba imxenqa biex tersaq lejn il-qdusija. Ħatkun Marija Om Kristu u Om il-Knisja dik ta' għadna frabta sħiħa tal-qalb. Għallimna nduru lejhom nitolbuha għal ma jitolbu l-ulied Om is-saċerdoti itlob għalina. U qalb immakulata ta' Marija mudell ħajt ta' qdusija tina l-fiduċa nsiru għad-disma. Nitolbu. Għanna nadurawku Alla għax fost il-qaddisin kollha tiegħek. Inta s-sew tal-għaġeb u waħdek qaddis. Għatina grazzja li niksbu qdusija sħiħa fil-milja ta' mħabtek biex min il-mejda mħejjija għalina pellegrini fuq l-ard ngħaddu għal-festa tas-sema pajjiżna bi Kristu Sidna. Se jkollna moment żejr fejn se jagħtu żewġ esperjenzi u anke wkoll nisimgħu l-kelma tal-Iskuf. Jiena bħala saċerdot għatma rrit li nizola ruħi illi not fil-parroċċa kull fej kont naħdem ar-rasi u ma jimportani minn ħadd. Imma rrit li dejjem ikolli hekk il-kumpanija ta' saċerdoti illi jamlu li kuraġġ, illi jiena magħhom naqsam l-esperjenza tal-Ministeru Saċerdotali tiegħi. U allura kont infittex laqatek ta' saċerdoti li kienu jiltaqgħu bejniethom. Qisu xi 20 sena ilu kont iltqajt ma' grupp konna niltaqgħu tas-silġ Marsa Xlok, Terezjani, u hemmhekk konna nisimgħu hekk xi konferenza niddiskutu bejnietna u mbagħad nagħmlu ikla flimkien nofstanar qisu kien ikun irtir darba fix-xahar, imma dejjem konna assidwi għalih. Imma mbagħad biż-żmien u min telaq f'parroċċa l-bogħod u min sapruħu f'post ieħor u min kiber u dan il-grupp qisu sfaxxa. Imbagħad xi ħadd stedinni għalli għax ma tibdix tiġi magħna
ma' Sodales, muntadni ma nafx inhu eżatt, Apostoli Sodales li jiltaqgħu flimkien u bdejt billi għamilt irtira hawnhekk iż-żebbuġ kien Don Pawl illi għamlilna l-irtir u għaġobni x-xogħol, mbagħad irġajt mort it-tieni irtir, sa dan it-tant kont qiegħed niltaqa' ma' dawn is-saċerdoti Malta u konna mmorru f'xi parroċċa. L-ewwel darba li mort niftakar l-imġar għand is-sorijiet, konna ltqajna hemmhekk, kien hemm saċerdot li kien impenjat u għadu Don George. U hekk bdejt qisu din il-mixja. Imbagħad bdejna nduru hekk xi parroċċa l-ewwel hemm. Bdew jiżdiedu xi ftit is-saċerdoti u morna ż-Żejtun u morna Witilajn u morna l-Imqabba u imbagħad imħabba il-pandemija waqafna għal xi żmien. Imma issa kont irċevejt in-notamenti fejn se jsiru l-laqat u meta u ktibthom kollha. Il għaliex oġobni x-xogħol, il għaliex din hija hekk kumpanija ta' saċerdoti illi nitalmu flimkien, nitolbu flimkien u allura nsibu lil Ġesu fil-ħajja tagħna. Grazzi. Mux ħandewunkom ħafna ħsieb żgħir. Min huma s-Sodalis apostoliċi Sodalis? Jiena l-fundatur Serf Talla l-Ġakwintel li nafu mis-78 bejn wieħed u ieħor, illum mejjed ovvjament. U sirt nafu permezz ta' saċerdoti li kienu jgħixu dil-qdusija, għax dan hu l-qofol ta' kollox. Is-sejħa l-qdusija li kienet tikkonsisti f'tet affarijiet. Jiena iltqajt ma' Don Pawl, kien għadu s-seminarju u Don Tarċis u semmew li il-dan is-Serf Talla Ġakwinta u l-qudiem iltqajt miegħu. Però l-ewwel qdusija li rċivejt kienet mis-saċerdoti li kienu qed jgħixu l-qdusija. Niftakar kien hemm ukoll is-Serf Talla li qed Dum Mikiel kien spiritual director li wkoll qiegħed fit-treq tal-qdusija. Jiġifieri is-sejħa tal-qdusija tas-saċerdoti li tikkonsisti u tibda fiċ-ċenaklu, hekk jgħid Ġakwinta, l-imħabba lejn l-isqof, l-għaqda lejn l-isqof, l-ubbidjenza u l-imħabba tas-saċerdoti. Fiċ-ċenaklu jgħid Ġakwinta twaqfu żewġ affarijiet importanti: l-Ewkaristija u s-saċerdozju. Flimkien miegħu. Aħna l-apostli tal-lum huma l-isfijiet. U dan li laqatni ħafna, jien il-Ġakwinta kelli xorti nafu sewwa. Veru kont nafu l-bambintan dil-grazza li nkun nafu sewwa. U tallimt ħafna minnu kull narta sibt konna mmorru għandu, parti mill-formazzjoni tas-saċerdozju u kien ikellemna saatejn kuljum, 3 sigħat kuljum, kull narta sibt mhux kuljum. Ġifieri kellna ċertu formazzjoni. Xirid ngħid jiena, itolbu għas-saċerdoti u għall-isfijiet biex ikunu saċerdoti qaddisin. Għax ma nkunux qaddisin aħna l-ewwel nett ma nkunux qed ngħixu l-vokazzjoni tagħna, ma nkunux maqudin mal-isqof, ma nagħmlux il-ġid li għandna nagħmlu. U għalhekk dan l-istitut tal-Apostoliċi Sodalis nitolbu għalihom biex is-saċerdotani jkunu qaddisin, għax ma jkunux is-saċerdoti faqda mal-isqof u jgħixu l-qdusija ma nistgħux nagħtu l-qdusija l ħadd ieħor. Jien din l-esperjenza ma' Ġakwinta u ħani għafawta mhux ħandewwimkom li għalmetni ħafna. Rajta fl-isfijiet li kienu jaħdmu miegħu, kien hemm anki isfijiet li kienu jinżlu jservuna fuq il-mejda. L-ikel. Jiġifieri bħalma nirringrazzjaw l-Alla wkoll mhux qed ngħidu għax qiegħed hawn, imma anke l-isqof tagħna qisu missier. Li jkun missier għas-saċerdoti u aħna nkunu l-ulied. Għax aħna rridu naħdmu flimkien għax inħobbu id-dusija u lill-Alla ta' dak li ftit esperjenza. Jalla nkunu saċerdoti qaddisin, nistieden is-saċerdoti kollha biex jgħixu din il-qdusija għax ma nkunux qaddisin aħna ma nistgħux nagħtu minn dak li ma għandniex ta' dak kollu ħsieb biżej.
sempliċiment kemm nifraħ lil Dun Tarċies għal dan il-Ministeru ġdejt li għandu fih dan l-Apostoliċi Sodales, imma mhux tant għall-unur, għax huwa unur mela le, imma fuq kollox għall-ispirtu li bih Dun Tarċies jaħdem, mhux biss fil-moviment pro sanctitat imma fuq kollox fid-djoċesi tagħna favur is-saċerdoti. Il-poplu kurattars, il-poplu ikun tajjeb jekk ikun hemm saċerdoti qaddisin. Jekk is-saċerdoti jkunu tajbin, il-poplu jkun medjokri. Immaġinaw jekk is-saċerdoti ma jkunux tajbin. Nitolbu lil Mulej jkun nirringrazzjawh, jien nixtieq nirringrazzjah ħafna għal dawn is-saċerdoti li lejla kienu magħna li qegħdin magħna għaliex għax il-preżenza tagħhom turi mhux biss il-komunjoni saċerdotali imma fuq kollox ix-xewqa u r-rieda ta' ħajja qaddisa fost il-kleru tagħna u tant għandna bżonn. Nitlobkom biex titolbu għalina kif aħna nippruvaw naqdukom u nitolbu għalikom. Grazzi. Mulej ma'kom. Ibarikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr. O Maria, l-iżjat ħarom, ortu sema jifaruk, ġimu ima ta' reġina, bl-akbar ferit nejljatu, dik li mħobba li jintbija, nittjab laħla l-eqesom, o reġina,